Grazzi ħbib li qegħdin magħna. Wasal il-ħin li tieqaf ftit. Mario jħobb jgħidilkom itfu il-borma jekk qegħdin issajru, jekk qiegħed taħdem forsi fil-garax wasal il-ħin li tieqaf minn dak li qed tagħmel. Jekk qegħdin forsi tistudjaw jew tagħmlu xi faċendi jifqu' ftit, iva ajja jifqu' ftit. Kull manna isu nofsija skorruta jekk mhux ftit iżjed illum. Għaliex ħalli pruvaw hekk nidħlu daqsxejn fina nfusna. Xjentisti anka nies professjonisti jgħidu li anka dawk li għandhom diffikultajiet fis-saħħa mentali jgħinhom ħafna li jekk ikollhom gwida spiritwali. U llum xtaqna li ndiskutu dwar dan fost oħrajn dwar il-fidi jekk għadix moda jew le. Għax donnu kollox bil-moda. U llum ġew Gabriel Vella hekk ħaseb biex ħejja dan is-servizz biex nintroduċu din is-sessjoni mal-ħabib tiegħi u tagħkom Mario Kawki mill-Way of Living. U mbagħad għandna wkoll messaġġ mingħand Father Michael Buġejja. Għaliex naħseb din tħollu torbot għalina l-Kattoliċi insara li meta mmorru pereżempju jien naf il-qudies li jagħtaw ħafna fuq xiex niddiskutu fuq da suġġett fuq il-qudies. Il-qudiss mhux hija s-soltu storja wkoll li nibdew il-qudiss u nispiċċaw ma x'ħadna minnha. Vera sabiħ tisma' qudiesa, xi ħaġa tradizzjonali, xi ħaġa talla, imma mbagħad meta ħriġna minn hemmhekk x'fimna, x'ħadna lura magħna kif ħanxerduha fost il-familja tagħna, fost is-soċjetà. U jħollu jorbot ħafna il-persuna li jkun qiegħed jagħmel il-qudiesa wkoll il-qassis il-patri u x'inhu, jista' jkun l-isqof wara kollox, imma kemm huwa sabiħ illi wara li nisimgħu l-Vanġelu nisimgħu il-Prietka. Il-sfortunatament il-Prietka tista' jew tqarrab il dak li jkun, jew kellha tbiegħet il dak li jkun. Tajt li ħatoġob il-kulħadd, impossibbli. Imma kemm jista' jkun, irridu kemm jista' jkun noġbu lil ħafna nies. Ħalli dak li inti tkun wassalt jixxerret qalb il-familji u ċ-ċittadini Maltin u hawnxi b'mod partikolari. Ħansegwu dan is-servizz. Il-fidi għada moda, għada in voga. Il-fidi iqawwa li tinfluwenza li dak li jkun biex jagħmel it-tajjeb. Tista' tgħinek tkun sot issa u t-tik tagħma tarmin joqgħod fuq għall-futur. Kemm jekk qatt m'hemm tfalla, jekk lift il-fidi, jew tixtieq is-saħħa il-fidi tiegħek, il-Bibja tista' tgħinek. Esperti tas-saħħa mentali jgħidulna li n-nies għandhom bżonn valuri spiritwali biex ikunu verament ferħanin. Dan narawh mill-fatt li n-nies irridu jagħmlu affarijiet li fihom skop biex jilħqu mira jew biex jaqdu lil xi ħadd jew xi ideal ogħla minnhom. Biex jissodisfaw dan il-bżonn, xi wħud jiddedikaw il-ħin liberu tagħhom għan-natura, għall-arti, għall-mużika u nibqgħu serin. Però l-maġġoranza ma jsibu ebda sodisfazzjon profond jew dejjem f'dawn. Alla vera jeżisti. Iva, il-Bibja tipprovdi evidenza li tikkonvinċina li Alla jeżisti. Qiegħed inkoraġġina biex nibnu fidi f'Alla mhux billi nibilgħu kwalunkwe dikjarazzjonijiet reliġjużi ma billi nużaw il-qawwa tar-raġuni u l-kapaċità intellettwali tagħna. Il-ħolqien u wieħed mit-toroq li wasluna biex nemmnu f'Alla skont Sant Augustin li jispjega li xejn ma jsir waħdu, xejn ma jeżisti jekk qablu ma kienx hemm esser jeżisti. Esser jiġifieri xi ħadd li l-bniedem dejjem ipprova jaħseb x'inhu. Kemm id-dinja u dak ta' madwara. Mario Kawki, merħba, kif inti ħabib tiegħi? Grazzi kaj. Sajf it-tajjeb. Lilek ukoll. Tħobbu s-sajf? Ktejt li fimni, naċċetta dak li bad il-mulej. Ma biex tippreferi? Nippreferi le, nippreferi l-ksieħ. L-ksieħ. Jista' jkun noqgħod ġoċilla raħjar. Ma bħali. Fimni, meta jkollok il-laħam, trid tippreserva, x'tagħmel? Ekku, waħna ngħidlek għandna. Tpoġġeħ fil-furn jew kellha tpoġġeħ fil-friġġ fil friġġ. L-ewwel fil-friġġ mod fil-furn mod nikluh. Mela rridu nkunu b'saħħitna rridu ngħixu fil-ksieħ. Fil-ksieħ. Isma' waħna ngħidlek għandna laħam naqra mhux ħażina. Ħallina trid. Suġġett interessanti u sabiħ, ħanħalli f'idej Mario għax għandu daqsxejn l-introduzzjoni jipprepara ħafna għal din is-sessjoni mbagħad ħajkollna ċans niftħu lini tat-telefon għalikom it-telespettaturi wkoll ta'. Ifimni Karl, jiena interrompini xi ntrid ta' jiġifieri, imma jien l-iskop tiegħi huwa li l-ewwel qed nixtieq li ma torqdux, ippruvaw torqdux. Però l-iskop tiegħi huwa kif baħt is-suġġett il-Karl. Fejt, is it needed today?
il-fidi il-lum għada jinvoga għada moda u ma tistax titkellem fuq ħaġa bħal din jekk inti ma tasalx biex tifhem x'inhi il-ħaġa inut li ngħidlek teżisti karozza teżisti arma li tagħmelek jekk inti ma tifhimx din ħaġa x'tagħmel ma tistax tapprezza dik il-karozza. U l-lum dak li ħan nipprovaw nagħmlu, ħan nipprovaw nitilqu daqsxejn li lien minn fejn is-soltu ituna l-idea ta' x'inhi l-fidi, alright, mhux għax inxi jaref ta', imma ta' bniedem ta' triq li kif nifhimha jiena, mhux ħan nidħol f'dak tal-pedestalli dak li huma teologi dak li jifhmu ħafna, le, ta' bniedem ta' triq li jien. Mela ġifieri jiena m'iniex ħan nitkellem fuq il-fidi ta' meta inti fil-għaxija. Din tajjili xaħat l-lum nir-ringrazzjaħ. Ta' meta inti fil-għaxija tagħmel l-iżveljarin biex tqum fil-għodu, imma dik ukoll hija fidi, inti għandek il-fidi li se tqum fil-għodu u għalhekk tagħmel l-iżveljarin, m'intix kapaċi forsi tqum waħdek, imma bl-iżveljarin tqum. Imma fil-background hemm il-fatt li inti taf li ħadd tqum fil-għodu, dik hija parti. Dik hija fera tal-fidi, fera mhix il-fidi, hija fera tal-fidi. Biex nibdew bl-eżempji sewwa. Ħan ġib eżempju ieħor. Għalkemm dik hija fidi din li ġejja mhix fidi, m'iniex ħan nitkellem fuq dak illi kellu d-dar tiegħu rib il-wied. Forsi ħafna ħafna ta' fuq l-istorja ta' imma qal minn ma jafiex tajjeb li ngħidu hekk briefly nitbissmu tikka wkoll fl-istess ħin. Jew nkella dawk li jaf huwa refresher. Kien joqgħod rib il-wied. U kien ġejjer mal-temp. U marru l-pulizija jħabtulu l-bieb. Ej! Ejja, qed nevakwaw. Għax qed nistennew xi ta' kbira, l-wied ħajitla u nibżew li jġor kollox. Le! Ġesu jsalvani! Ġesu jsalvani! Għaddiet. Ix-xita ġiet u l-ilma beda tiela u wasal sat-tieqa. U ġew tar-reskju, ġew bid-dajsa dawn. Għallu l-u, irkep, irkep, ejja, għammurru, ejja, għassalfa, ejja, irkep fit-dajsa għal-kentana, le, ġesu jisalvani. U l-ilmi jitbaqgħu tilgħin. U għassasa fuq il-bejt, u tela fuq il-bejt. U fissijaw il-ħin. Ġer helikopter. Jara helikopter ġej. U niżlu ħabel. U d-dendel wieħed ma' dak il-ħabel. Għallu, ej ħabib, aqbad miegħi, ħan nitilgħu ma' xulxin, jew inġana il fuq il-helikopter u nsalvaw tibżax. Għallu le, għallu x'leni, għallu daħħa jġorrok hawnhekk il-wieħed araħ diġà qiegħed jaqbeż fuq iċ-ċinta tal-bej. Għallu le, Ġesu jsalvani! Tal-helikopter telaq. U anke r-raġel telaq għax ġarru l-wieħed. U miet. U dar qoddim Alla. U kif ra l-Ġesu qallu prosit għalik, qallu kemm kelli fiduċja fik, il-fidi li kelli fiex x'għamilt bija. Qallu qallu ta' ċieda għalik illi inti ħassalvani. Qallu ma uffiċċju baqa'. Qallu x'ma salvajtniex. Qallu l-mulej. Batlek. Il-pulizija jħabtulek biex jevakwawk. Batlek tar-reskju bid-dajsa ma tħalġ fid-dajsa magħhom. Batlek il tal-helikopter u batlek il-xejjer. Sahiħ. Biex ritni nagħmel iżjed. Il-mulej. Mhux fuq din il-fidi li nixtieq nitkellem. Infatti din. L-azzjoni ma kienet azzjoni li tuli xejn fidi kienet stupidaġni. Miex qed ngħid il-bniedem kien stupidu, l-azzjoni tiegħu kienet stupida. Dik miex fidi, alright? Miex fidi. L-lum nixtieq nitkellem fuq il-fidi ta' veru. Dik li nigranfaw magħha fl-aħħar momenti ta' ħajjitna. Anki jekk f'ħajjitna nkunu għamilniela bħal ma għamel dak li tal-helikopter batni qed ixxejjer. Fuq dik il-fidi nixtieq nitkellem. Hija il-fidi illi tingħasar mill-missierna
ibqaw miegħi. Ħanipprova nitkellem ċar. Il-fidi li tinasar mill-missierna, it-talba li għallimna Ġesu. Għax Ġesu ukoll kien jitlob. Mela it-talb huwa l-qalba tal-fidi tagħna, ħanibdew deħlin fija, il-qoċċa. Jien nħobba ħafna l-qoċċa, għaliex ikolla dak il-weraq, titbillu toġobkom, jien toġobna ħafna. Biżejt taż-żabbuġa tbilla hemmhekk terġa' bejn is-snin, għaxen kisra ħobs tal-Malti bil-konserva ftit melħu bżar, naħseb qed niftilkom l-appetit għax jintieqed niftu. Il-qalba tal-qoċċa x'intasal għalija. Wasalt għall-aqwa moment ta' dik il-platt b'żewġ qoċċiet forsi bi ftit inġova wkoll. U din hija l-qalba tal-fidi huwa t-talb. Tgħiduli għalfejn it-talb hu daqshekk importanti. Hemm il-karità, hemm il-ġustizzja. Hemm ħafna affarijiet. Allura għalfejn it-talb huwa daqshekk importanti għall-fidi. Speċjalment it-talb meta t-talb qisu kultant ta' telf ta' żmien. Jien ngħidha kif inhi. Qed ngħid klimkom li tgħiduli m'iniex qed titkellem pompożità, ngħidha kif inhi, saqajja mal-art. Għaliex it-talb huwa dak li jibni. U jiżviluppa r-relazzjoni tagħna ma' Alla. Għaliex it-talb huwa dak li jibni u jiżviluppa r-relazzjoni ta' Alla. Alla mhux lista ta' regoli. Alla mhux il-wordin jista' niktieb parkja ħażin biex iċaqċapulek. Mhux kollha ta', right, mhux kollha. Le. Alla huwa relazzjoni ta' mħabba. U għalhekk il-fidi tagħna ili nidħlu f'din ir-relazzjoni ta' mħabba ma' Alla l-inbierek. Alla jgħidilna biex nitolbu. Mhux biex jilgħaba tal-boss, ħanqas biex juri kemm hu kbir jew il-bully. Taf għaliex? Forsi tgħidli mela Alla mhux diġà jaf x'għal jgħidulu jekk kien huwa Alla. Għax hawn jitħaddad dak il-mod. Jaf iva. Imma jgħidilna biex nitolbu għax permezz ta' dak it-talb bla ma nindunaw inkun qegħdin nidħlu f'amiċizzja miegħu. Inkun qegħdin nidħlu fi ħbiberija intima miegħu, f'relazzjoni miegħu ma' Ġesu. Għalhekk Alla jgħidilna biex nitolbu din hija r-raġuni u dan huwa l-iskop aħħari tat-talb f'mod tajjeb. Il-Papa stess jgħidilna li t-talb huwa il-pulmun tal-fidi. It-talb huwa il-pulmun tal-fidi, huwa n-nifs tal-fidi. U aħna nafu x'jiġri jekk neqtew in-nifs iġveru, jekk nieqfu nieħdu n-nifs nafu x'jiġri. U t-talb huwa in-nifs tal-fidi. Immaġinaw, fjamma minn tazza ta' żejt, l-ma ħafna minn dak it-tazzi ta' żejt isibhom fil-knejjes, anke fid-djar jiena għandi pereżempju quddiem ġibija ta' Ġesu. Għandek it-tazza ta' żejt. Jekk il-ftila ma tkunx konstantament il-ħin kollu imxarba fiż-żejt, il-fjamma tintefa. Ħaġa naturali. Il-fjamma huwa Alla. Iż-żejt huwa it-talb. Il-ftila hija il-fidi. Mingħajr iż-żejt il-ftila tinxef. U l-fjemma tintefa fil-ħajja tagħna. Mhux Alla ta', Alla ma jintefix, tinkwetawx, Alla li kien għadu jibqa'. Imma Alla f'ħajjitna jintefa iva. Għaliex għax bħal dik il-fjamma, il-ftila, il-fidi naqsilha ż-żejt, naqsilha l-petrol, naqsilha t-talb. Mela l-iskop finali tat-talb, dak il-goal, dak it-target li Alla jgħidilna nitolbu, huwa li jinħoloq dak ir-rapport ta' amiċizzja
bejni u bejn Alla. Relazzjoni bejna u bejn Ġesù. Illum kombinazzjoni għal-festa. Mhux b'kombinazzjoni tal-kurat ta' Ars. Il-kurat ta' Ars, San Ġwan Marija Vjanej. U dak ktaqraw il-ħajja tiegħu ix-xitan kien jittantaħ ħafna, ħafna, jittantaħ taf kif billeli joqgħod isabbatlu fil-kamra, joqgħod jgħajru jidrillu fil-kamra, iħabbat il-bibini waqqalu l-taġnijiet, waqqalu s-siġġu, jaqbiżlu fuq is-sodda, fiżikament. Għalfejn? Biex ma jitelfu fit-talbu fl-irqad. Għax ix-xitan jaf illi jittalb li ħajres u lejn Alla. U darba qed nitbissem, darba kien hemm okkażjoni li San Ġwan Marija Vjanej, kemm jimpurtax ngħidha din titbissima żgħira, kellu bżonn bħalma jkollu bżonn jienu inti, imur mar fil-kamra l-baxxa u x'hekk ngħidula. U kif kien bil-qiegħda jaqdim bżonnijiet tiegħu jitfaċċa x-xitan hemmhekk quddiemu, qollu ma tistax, għax qed jitlob ukoll fl-istess ħin, qollu ma tistax, qollu inti parti jgħidu li inti qaddis, qollu hawn qiegħed hemmhekk tagħmel dak, qollu qed titlob illa Alla. U San Ġwan Marija Vjanej qallu it-talb li qed nitlob huwa għal Alla, imma l-bqija għalik. Din jiġifieri storja xogħol San Ġwan Marija Vjanej. Jiġifieri il-fidi għalhekk hija relazzjoni ħajja. Ħajja ma' Alla. Li inżomm huwa ħajja permezz tat-talb. Ġesu stess jgħallimna jitolbu jiena tagħkom. Fittxu u jissibu. Ħabtu u jiftħulkom. Kull min jitlob jaqla. Min ifittex isib, min iħabbad jiftħulu. Kliem veru sabiħ. Però mingħajr ma nonqos xejn mill-Vanġelu. Għax jiena hawnhekk qiegħed biex nibni u mhux biex inħodd. Ejja nitkellmu ċar. Ejja ħamissu l-feriti issa ta. Veru jew le? Illi kultant il-konti jitqishom ma jaqblux. Issuhom they don't add up jgħidu bl-Ingliż. One and one flok ma jiġi two jiġi 11. Two two flok ma jiġi four jiġi 22. Veru jew le? Li kultant speċjalment f'dawk il-momenti kritiċi ta' ħajjitna. Issa Madonna jinsab magħluq. Itolbu u jingħatalkom. Min jaf kemm il-darba tlabna u ma qlajniex dak li tlabna. Jien stess ġrali hekk. Intom ġenituri. Min jaf kemm il-darba tlabtu għal uliedkom. Rabbajni jom sew tgħiduli, għax titkellmu miegħi, rabbajni jom sew. Għal xejn nitlob. Kemm il-darba tlabna quddiem xi marda kifra, xi marda li qed taħkem il xi tifel jew il xi tifla. U għal xejn. Kemm minna tlabna għal xi missier jew omm żagħżuha, żagħżuh. Biex il-marda ma toħodhomx għax għandhom it-tfal żgħar. Imma kien għal xejn. Tlabt, tlabt ħafna. Imma għal xejn. Il-mulej ma jrid jaf, ma jismanix. Bħalissa stess, kemm qegħdin nitolbu għal paċi fid-dinja? Kemm qegħdin nitolbu għat tmiem tal-pandemija? Imma donnu t-talb. Mhux qed jaħdem dan huwa kliem kulħadd ta' kliem in-nies komuni. Imma ħanitkellmu fuqek, ħanidħlu fil-fond. Biex fil-fatt it-talb jaħdem ikun. Dan huwa hemm xi wajer ma qed jaħu, veru? It-talb, fit-talb qisu mhux qed jisimgħu, eh? U nistgħu nibqgħu sejrin hekk inġibu dan l-eżempji. Tant u kliemkom ukoll dan, tant ħajjejna. Illi qisna kważi bdejn nidilfu l-fiduċja fit-talb, mhux vera. Imma lura x'inhu jiġri? Jaqgħu il-mulej qed jgħaddina biż-żmien. Issa hawnhekk irid noqgħod xi attenti. Għax kultant nimbarmu u naħsbu li jit-talb huwa bħal meta tmur tixtri skreċi. Tobroxa u tirbaħ. Mhux hekk tgħid. Veru fula f'qara li wieħed jirbaħ. Imma normalu li le. Ħafna drabi tgħid b'xorti ħażina
Lab 5 euros, 5 euros għall-erbeħ, 5 euros għara tal-u. Kwittalpek u koll, naħsbu. Tejdli, imma liħor għala miraklu. Jinnajdlek, għalfejn, dak il-wieħed li għala dak il-miraklu hemm mijiet li ma għalewx dak li talbu. Issa l-lum importanti ħafna li nifmu u nagħmlu rikonċiljazzjoni bejn it-talb u bejn ir-rieda ta' Alla. Bejn it-talb li qegħdin ngħidu jissaħħaħ jissarraf fil-fidi u bejn ir-rieda ta' Alla. Flittra lill-lut, jien ma tantx noqgħod nħobb noħdulkom moħħkom, imma flittra lill-lut insibu illi Ġesu sentenz aħna naqra biss, offra ħafna talb qawwi u suppliki u dmuħ lil dak li l-missier jiġifieri li seta' jeħilsu mill-mewt u li ġie mismuħ minħabba l-qdusija tiegħu. Jien ngħidilkom x'ġie mismuħ imbiċċer fuq is-salib ġie mismuħ? Iva. U taf għaliex ġie mismuħ? Alla voledhom nagħmlu kontijiet reġgħu ma jaqblux. Jekk toqgħod tinnota Jekk nidħlu fil-font tat-talba ta' Ġesu, Ġesu għalhekk fuq dwar is-salib. Qallu missier, qallu jekk possibbli neħħi minni dan il-kalġi. Imma mhux li rrid jien isir, imma li trid int. U għalhekk iva, it-talba ta' Ġesu ġiet mismewa għaliex il-volontà tal-missier twettqet. Dik kienet it-talba ġesu, mhux li rrid jien, din dan nixtieq. Jekk possibbli, imma li trid int isir. Tgħidu li qatel il-libnu. Lima missir twajjeb, veru twajjeb, illi joqtol il-libnu. Jinnej li kax dik il-mewt, bil-kruċifissjoni ta' Ġesu, deret il-milja tal-imħabba ta' Alla għalija u għalik. F'dik il-mewt, deret il-milja tal-imħabba ta' Alla għalija u għalik. Kien għadu fuq is-salib li l-bibin tal-ġenna bdew jinfetħu, u l-ħallil it-tajjeb kellu red carpet treatment. Kien għadu fuq is-salib. Kien għadu hemmhekk imdan delma s-salib li wieħed mis-suldati għal flok ma qal isma' għal dan kellha blabi tara fejn spiċċa. Kjakkeroni bit-Taljan biex niftehmu x'qal. Għal dan kien tassew li ben ta' Alla. Ġesu ma rrinunzjax għal dak li kellu jagħmel taf għaliex għax iħobb. Għax iħobb. U issa ħanġibhom daqsxejn f'qo' xortkom. Anki jintom kemm il-darba fid-dar tagħmlu sagrifiċċi għal xulxin. Għal ulietkom, għal ulietkom, forsi anki għal ġari jew għal ġara, sagrifiċċi li anki forsi jissalfu fid-dbatija jew f'daqsxejn ta' dbatija għalikom personali. Forsi sibtu min jgħidilkom kemm intom, skużawni l-kelma ta' ċwieċ, Int mhux darba tgħix, għalfejn qed tikkoppa, aqbad wgħix ħajtek, iddeverti u ħallaha jafa xi dak li jkun mhux uġġeb dan l-istat. Ħallikom mis-sagrifiċċju id-dbatija min jaf kemm sibtu min jaqtalkom saqajkom. Imma le, intom għażiltu it-treq tas-sagrifiċċju. Intom li qegħdin tarawna għażiltu d-dbatija u ġa qalbkom probabbli qegħdin tmorru issa fil-moħħ lura għal dawk iż-żminijiet li batejtu għal xi ħadd u forsi dak ix-ħadd xorta baqa' ingrat wara. Imma batejtu biex ħadd ieħor ikun aħjar biex tagħtu ċans il dawk li tħobbu. Il-missier u l-liben li kien imsallab, għalli ġem sallab, qed nipprova nagħmel dak il-comparison biex nifhmu aħjar din il-fidi fejn se twaħsalna ingarżament ma' Alla. U jekk nistaqsikom, jekk ikolkom, terġgħu tgħaddu milli għaddejtu u tagħmlu dak is-sagrifiċċju, dik tgħaddu minn dik it-tbatija li għaddejtu għal oħrajn terġgħu tagħmluha, jien ngħidilkom li fil-maġġoranza tagħkom tgħidu li iva, lesti, lesti li nerġgħu nagħmlu. Għaliex? Għax il-ħajja hija sabiħa mhux meta tgħixha f'egoiżmu, imma meta tagħti, meta tingħata, meta qisek inti stess ħadd tkun rigal. Anki għal dawk illi forsi ma jiġibux, ħadd tkun qed jaqal l-oħrajn kif qed jgħid Karl. U hawnhekk nibdew nifhmu daqsxejn is-salib ta' Kristu u d-batija li bata għalina and why he had to go on a cross u jgħaddi minn dak li jgħadda. Hemmhekk jibda, issa jibda jagħmel daqsxejn tas-sens. Osservazzjoni żgħira. Madwarna hawn ħafna ġlied li ftit ftaħ it-television mhux taqgħod ta' qalbek taqgħod f'depressjoni. Ħafna ġlied, mibeda. Tgħidu li għaliex ma jagħmli xi ħaġa u jwaqqaf dan kollu. Kemm darba jednija. Mela għalhekk jidilek ta' bil-magic.
Mela la bħal dak tal-pupazzi jaw, burattini jaw, dak jgħodu bil-pupazzi jaw, papedon string. Alla fil-qalb tal-bniedem porġa l-ispirtu għad-distijaw. Missa sta għal-bniedem biex jimxi fuq il-passi ta' Alla. Għadek sal-lum, ġo Malta tagħna, issib anki fostna l-Maltin, aħwa mid-ġildin, fuq wirt, kien hawn notar qabli, fuq wirt, għaw notar ieħor warajja, fuq wirt. Issib familji ma jitkellmux. Għax 30 sena ilu qalt li dik il-kelma. Kar, 30 sena ilu qalt li dik il-kelma. Allura għadna bil-ġildin u kif se jkun dik it-tikketta dik il-mibeda ngħaddu anke lill-uliedna. Mbagħad fl-istess ħin kollha kemm aħna niftaħru kemm aħna qaddisin. Allura qed iskantaw bil-gwerer li hemm madwarna. Gwerer qiegħen irranġaw tagħna stess l-ewwel ta' li hemm fil-familji tagħna. Jien naħseb l-ewwel gwerer li għandna l-insibu rikonċiljazzjoni hija ta' nfusna. Eżatt, eżatt. Minn hemmhekk jibda pajjiż aħjar. Gwerra interna dik. Minn hemmhekk jibda pajjiż aħjar. L-ewwel tagħmel rikonċiljazzjoni miegħek innifsek u din tista' tagħmilha biss permezz ta' relazzjoni tiegħek ma' Alla. Dejjem għad-dinja u nibqgħu ngħidu. U tibqa' tgħidha. U smajna fis-servizz kemm jgħin u kemm jemnu xjentisti nies professjonisti fil-qasam tal-psikoloġija, tal-psikjatrija illi norbot is-saħħa mentali. Għaliex norbot is-saħħa mentali? Għaliex dak kollu li qed isemmi il-ħabib tagħna Mario illi ġliet il-mibeda lejra dwejja tkissir it-tfarrik u ħafna oħrajn illi huma taħt l-istess kappa. Daw kollha jistgħu waslu għal nuqqas ta' saħħa mentali. Għaliex għax il-bniedem ma jiflaħx. Kemm min jagħmilhom iżda mbagħad wisq iżjed min jirċevihom. It-tnejn li huma. U hemmhekk tara illi min qed jirċevihom żguru mhux forsi għandu bżonn il-Alla. Iżda min qiegħed jagħmilhom għandu bżonn ukoll il-Alla. U għandu bżonn ukoll il-Alla biex jilluminah x'qiegħed jagħmel. Għaliex il-bniedem għandu l-libertà tiegħu kif qatt inti hija xi ħaġa. Naħseb dik li sbaħ ħaġa li għandu l-bniedem. Kemm niġġieldu aħna bħala bnedmin jew nirrabjaw bħala bnedmin? Kemm ikollna opportunità li nagħmlu xi ħaġa tal-ġid ukoll? Kemm niġġieldu kont se ngħidlek Mar, ċoj kemm nirrabjaw aħna l-bnedmin meta naraw lil xi ħadd. Xi stat, xi gvern, xi pajjiż, xi mkien li jagħmel inġustizzja man-nies tiegħu. Għaliex inħilhom id-drittijiet tal-libertà tagħhom, per eżempju. Issa hawn xi ħadd ikbar minn Alla din m'għamilhiex. Dak ħallik liberu. Għal kemm hu kbir. Kbir kemm hu kbir, ħallina liberi. Ngħidu kif irridu, nilbsu li rridu, nemnu li rridu. Ossija nistgħu noffenduhom ma jagħmlilna xejn. Ħallik liber, vuol diri jekk il-bniedem huwa tant liberu. Għaliex ma jemminx il-fidi tiegħu f'Alla? Għax kultant l-istess fidi ma nagħmlu kbir kif qegħdin nitkellmu. Għalhekk qed ngħidlek. Għax il-fidi għalina hija. Mela jien għandi fiduċja f'Mario għax Mario ħallini liberu kif nitkellem, inħossu viċin tiegħi, inħossu ħabib tiegħi, inħossu ta' spalla tiegħi. Għandi fidi f'Mario, għandi fiduċja, l-fidi x'inhi fidi hija fiduċja. Kredibilità. Nemmen. U mbagħad f'xi ħadd illi għax aħna ma rajniehx, mhux forsi ma nafuħx ukoll, ma nafuħx. Ma missejniehx, ma narawhx kif qegħdin ngħidu, ma nxommuhx, ma nikkomunikawx, ma jikkomunikax umana. Le, naħseb jista'. Jekk inti kollok komunikazzjoni tajba b'xi mod jew ieħor tħoss il-komunikazzjoni, ma dik mhix tajba li kont sarek. Imma ma nemnuħx. Ħanilek. M'għandniex fidi biżejjed. Il-fidi hija xi ħaġa li tidħol fil-mod. Hija dik il-ħaġa li tidħol fil-mod kif aħna ngħixu. Jiena llum rrid noqgħod attent kif nitkellem, inti tgħidni xhieda ċara tal-fidi li hemm fik. Billi qabel konna qegħdin nitkellmu fuq persuna u għalkemm dil-persuna għaddejja minn ċertu ċirkustanzi li qishom il-bibien kollha magħluqin issa għal dil-persuna minħabba daċ ċirkustanzi
inti ma nafx kif ċidak f'qalbek u għed taqta għamilt ġest ma nistax nsemmi xinu illi permessa dak il-ġest inti il-dil persuna li bħalissa ħlif swiet f'ħajjita miex qed tara u anki għal wara dan is-swiet donnu ġej iktar swiet imma inti il-dil persuna b'dak il-ġest li għamilt u inti ta' fal xiex qed ngħid dan diltilha daqsxejn tama a sense of hope il-bniedem kma jkollu x'tama he's finished. U għemmek naslu għal suicidi. U għemmek naslu li fejn ikrollaw, fejn itilfu it-tama. It-tama mhux bil-fors illi inti b'marda terminali. U allura, isma, ifimni mirakli jsiru, iju veru mirakli jsiru, ħan itlob għalik, iva, imma hemm tama akbar mill-li qatt sibt f'tama f'din id-dinja. Hija t-tama tal-ħajja li ġejja. U ma nibżewx nibdew nitkellmu fuq il-ħajja li ġejja għaliex kif konna qegħdin ngħidu fil-bidu. Kultant intuha bis-seq. Kultant nibgħatu għad ix-xejjer bħal ma baqgħidna bagħad dak tixxejjer il-helikopter. Imma baqgħu naslu għall-aħħar ta' ħajjitna. We cling to it, dik il-fidi. Mario, ħad ħeġġiġ il-telespettaturi, ħan saqsi domanda jena, lilkom il-telespettaturi din is-seguna li forse din rilassati, id-dar, xi tazza friska, forse għandkom il-fanna d-dejja, minn bl-air condition u koll, u għadin is-seguna u koll. U naf li għaw ħafna minn kull jgħati segwi din is-sessjoni b'mod partikolari, għal xi sessjoni differenti minn dak kollu li konna matul il-ġimgħa fil-programmi tagħna. Lili minn kollox imma nitkellmu fuq il-paċi. U nixtieq nisma' minn għandkom it-telespettaturi tagħna fuq 27500 27600 xi jfisser għalik it-talb. Inti ġieli tlabt u t-talb wasal lek, għandek fidi u x'inhi l-fidi. Xi tfisser il-fidi għalik? Hemm telefonata jidher li nistgħu noħdu hawn xejn. Hello? Nsellimlek ħabib. San għana għal kollox ta' il-telegħax għal-moment. Napprezza ħafna. Tant jena li għaljenat, jew għaljenat li id-intajdu li u anka il-sound għal-moment nalqu, ma xallejtu minn xew biex inkunċert qed nisma. It-talb, meta titlob, jien dejjem emmint. Jekk irrid xi ħaġa, jew jekk għandi l-ummija u l-arinġa fil-bitħa għat għadda ħafna żmien u tajt il-flott minna għat maġġini f-moħħi wara 30 sena laqta daqdak frott minnom xirrit najt li jien għax kelli l-fiduċja fil-ħalliq xtrajt xitla għamilt l-ummija u l-arinġa u l-lum maġġmien għat naqta ħafna frott u jien nemmen ukoll li jekk għandi bżonn xi ħaġa se nitloba u nibqa' nitlob. U dejjem tlabt l-Alla li x'in irid u itijieli u dejjem hekk ġara. Fil-kwiet u s-silenzju meta qlajt il-grazzja bdejt ngħid jien din ta' xiex lajta u għal xiex għax tlabt imma aħna naħseb jiena sa nagħmel punt ieħor. Il-bniedem tant ħallih fil-libertà ġesu għall-Alla l-imbierek li saħan sifra għamel il-miraklu għajem il-mejtin u xnafjen u raw il-mira qabel salbuħ ma straħawx u neħewx u jien najtu koll ma tistax ma temmix jien għandej fil-bitħa għamelt marka li fl-ewel ta' wessu nara d-del jieġiġ għazatt l-istess tal-meravilja, l-istess jieġi dak il-kobor kollu ta' dinja vuol dire u nishtiq isemmi xi ħaġa fuq ix-xjenza għax jien naħseb il-bniedem għandu feeling ta' San Tomas irid jara u jmiss bidejh biex jemmen. Bravo ta' għandek Mario u Karl. Nixtieq tispjegaw xi ħaġa fuq ix-xjenza, pereżempju fuq ix-xemx kemm għandha żmien, kemm tista' ddum għax ftit li xejn li qrajt fuq. Fuq id-dinja kemm id-dur u d-delw ix-xemx tal-meravilja u l-istaġuni kif jiġu
Mela dan mhix mirakli, jew tara dik it-tqala ta' 9 xhur imbagħad tara dik it-tarbija f'dejn l-om f'dejn il-missier. Dan mhux mirakli. Missuhom bidejna. Sinju, nirringrazzjawk ħafna tal-intervent tiegħek kemm ħadna gost nisimgħuk. Ngħidlek fortunat ukoll illa għaliex dak id-delqiegħat jiġik jerġa' l-istess għax ma tellax xi blog bien ħdejk waqtik ċajta di. Però vera dak li qal Volti l-issinju. Is-solstice. Għaliex dawn l-affarijiet aħna għalina huma normali. Li jitwilek tarbija hija normali. Li minn daqsxejn kif qal is-sinjur ta' sperma flimkien mal-bajda tal-mara twelet jien, intom, id-dinja. Dan mhux miraklu, mhux fenonimu. Wol diri għala kemm għadda żmien. U għadda żmien ta' minn mintu ġi l-ewwel ħolqien. Issa bdejna nbabsu bdew jirnexxew xi affarijiet għala kemm għadna lura fej Alla wol diri. U kemm kien qabilna. Is-sinjur ifhem, u middeħ. Ħafna affarijiet interessanti, inti tħobbhom dawn l-affarijiet. Wol diri fuq ix-xemx, fuq id-dinja, x-xjenza tħobba. Ilek tgħid li ħa nagħmlu programm fuq dan, għax naf li tista' tagħmlu. Tajli, imma naħseb imma jidħol Alla fihom dawn. Eżatt. Ma jimpurtax. Eżatt, ix-xjenza mhux għax Alla għandu bżonn xi backing, imma ix-xjenza tibbek jaħilla Alla. Ix-xjenza tibbek jaħilla Alla, mhux Alla għadha on the job. Alla għadu qed joħloq sal-lum. U x-xhieda ta' dan hija pereżempju mhux tal-lajna dak il-James Webb Telescope. Hija eżatt f'punt bħalissa l-isem tal-post qed escapes me, imma hija eżatt f'punt fejn ma taffettwaħx il-gravità tad-dinja. Hija hanging hemmhekk li għandu bżonn jiġifieri jġieled magħha m'għandu xejn. Jibqa' dejjem hemmhekk. Il-miljun kilometru l bogħod mid-dinja qiegħed miljun. Imma permezz tiegħu qegħdin naraw il-ħolqien kważi morna lura kważi sal-ewwel nofs miljun sena wara l-ħolqien. L-univers ilu. Ilu xi 14 biljun sena jekk ix-xemx tagħna ilha hekk sa fenna fina, forsi se jirżbal fil-figura. U baqala ftit biljun xtaqgħu x'teżisti x-xemx, all right. Però ovvjament aħna m'aħniex ħankunu hawnhekk l-aktar jekk nispiċċawha kif qegħdin nispiċċaw bħalissa r-Russja, l-Ukrajina, iċ-Ċina u l-Amerika. Ma nafx fa ħanaslu, però ejja ma nitkellmux fuq hekk. Iġifieri, ma jekk jirnexxielna u survive it, aħna ma ħanix nibqgħu hawnhekk sa tmiem għaliex għax issa x-xemx intasal fl-aħħar tagħha x'inti xieħ, x'inti xieħ, ix-xemx minn daqshekk tibda tikber, tespandi, ħad tiġi anki fejn hemm il-ċirkonferenza ta' Venus u tiġi anki fiċ-ċirkonferenza tad-dinja u tibla lid-dinja jiġifieri, hekk ħad tispiċċa. Ġiex miljun però baqalna xi 14 biljun sena oħra. U le fadha Alessandro ġiex biljuni ta' snin oħra bħalissa u minn għandu teleskop kapaċi d-dar kapaċi jaraħħa ngħidin u nerġa' naqleb, right? Wara telefonata. Jista' jittawwal u jara l-galassja Andromeda. Andromeda hija galassja enormi. Right, ħana il-galassja tagħna, il-Milky Way, li għal Whirlpool hekk, minn tarf sa ieħor, id-dawl jimxi 180,000 miles per second. Biex id-dawl jasal minn hawn għalhawn, at that speed rate 100,000 sena. Daqshekk hija kbira l-galassja tagħna. Araw l-univers kemm hu kbir, araw Alla kemm hu kbir. Issa din Andromeda hija giganteska, hija il fuq minn darbtejn u nofs ikbar mill-galassja tagħna. U qiegħda mhux biċċajt head on 2.5 billion years oħra. Bum. Però il-bum mhux sa jservi li kollox jisplodi waħna spiċċaw ntiru mal-leħ. No, għax huma joqorbu lejn xulxin, infatti diġà qegħdin inħossu mhux ħanejt ir-reħ imma biex il-bniedem jifhem qisu hemm ċertu waves minn tagħha diġà qegħdin inħossuhom fid-dinja fil-galassja tagħna li huma jersqu jibdew wieħed bħal meta qed jagħmel wisal l-ieħor. U dawn x'inħajiltew mhux ħajamlu
Now, he jidħlu ara kemm hemm miljuni, biljuni ta' stilel, ta' kwiekeb, u kull wieħed għandu l-pjaneti miegħu. Dawk b'xi mod jew ieħor kif jafu dal-affarijiet għax raw dawn il-galassi jabtu għad hemm ix-xhieda tagħhom postijiet ora fl-univers. Dan he jispiċċaw hekk bħalmeta qed jarsu hekk xiexieħu. U jgħaddu? Mbagħad jerġgħu, mbagħad jerġgħu jiġdu lil xulxin hekk. Efimni, mbagħad jerġa' hekk. Issa tant l-istess x'mhux hu hekk qed isibu kull waħed, kull wieħed jaġġastja u jagħti post l-ieħor. Qegħdin jaħsbu. Jamalgamaw issir galassja kbira waħda. U qegħdin jaħsbu illi eventwalment ftit ħajkunu dawk l-istilel il-kwiekeb ix-xmux illi ħajjispiċċaw minħabba din il- Qegħdin insemmu 2.5 billion, not million, billion years from now. Imma diġà tinħass. U din il-galassja nistgħu narawha. Blajnejn tidher bħala point of light. X'nistgħu nsemmu ħalli ntelgħuha fuq ħalli ntelgħuha. X'issgħu nikdbu biex insibuha? Andromeda Galaxy. 2.5 billion years from now. Forse vuol pretella una scelta. Andromeda Galaxy. Io din edha sabiħa ċabta jek. Mario, għattilkom li jafdaw l-affarijiet u vera. Edha sabiħa ċabta jek. Uri kem nafra. Muxi dar, bardu nifissaw biex nalmu sessjoni fuq ek. Kun nipraparaw għalija. Għalija spiritual minna l-ħagġa u kollu. Ixan uħorġu mela da mux hija l-potenza kbira ta' xaħat. Eżatt. Li da xaħat għalina u għal. U għadu għadej għalek ġesu għal il-missir għadu. Għem telefonata u. Skużawni, ija. Hello, pronto. Ok, jem xaħt fuq linja, intuħ merħba, s-signur jo s-signura li għedha segwina jo segwuna. Ringrazzjakom li għedin mana. Hello. Tiki. Yes, għajdinna s-signura. Hello. Yes. Sorry, għajdinna s-signura. Namel punti, fuq dak li semma s-signur ta' qabel. Mela leħi. Fejn nara l-kobor tal-mulejjien, illum erba ta' wissu, jekk ix-xemx telak fis-sitta tajja ngħidu fis-sitta u kwarta fil-ħodu u tinżel ix-xemx il-lejla fi 8:00 l-erba ta' wissu ta' 2023 terġa' titlaq fl-istess ħin u terġa' tinżel fl-istess ħin. Ġara hekk qed sen ilu, ġara hekk mitsen ilu u jibqa' jiġri ta' kuljum l-erba ta' wissu għall-argument. It-tieni punt jiena dejjem ngħid li Alla huwa ġust għax ħalaq il-mewt għal kulħadd. Għax kieku tkun sinjur tixtriha u ma jkunx ma jixtrijiex. Proset tal-programm u nirringrazzjakom ħafna. Nirringrazzjaw, grazzi ħafna. Il-mewt hija gift. Il-mewt hija gift. Aħna nibżew jien naf li ħammut, iktar nibża minn kif ħammut milli meta nasal biex ħammut għal inqas illum. L-erba ta' wissu ħan nitkseb mill-qal is-sinju. Hekk hija s-sitwazzjoni. Ma probabbli kulħadd ta' di. Hija ħelsien. Hija the next step. Aħna m'aħniex maħluqin għal hawn. Aħna maħluqin għall-ġenna. Għall-eternità. Ma Alla, il-galassi ħajispiċċaw. Id-dinja ħatispiċċa. Il-propieta li għandek ħad tispiċċa. Dik mustoħodha miegħek mal-ġib tuħ il-penthouse miegħek. Jien u int ħanibqgħu għal eternità għal dejjem. Jiġifieri dan huwa s-sabiħ ta' Alla. U għalhekk Alla l-imbierek tagħna l-fidi. U għalhekk Ġesu kien qal f'dik il-parabola ta' Luqa, jidli Luqa m'iniex ċertu x'kapitlu 18, 16 ma tantx dilettant ta' dal preċiżjonijiet, alright? Imma naf li qiegħda f'Luqa, meta kien hemm dak is-sinjur mara jdik tħabbart Luqa tini għax hekk għax hekk għax jew in-nies għax għandi bżonn biex nitmel it-tfal, jgħid fis-sodda ma' tfal, huwa tini baqgħet ħabbart Luqa dak li mħallef għax imħallef kien fil-fatt. Qal din ħadd dejjaq li għajni, qal jaqbel li nqum inti dak li rridek ħal neħles minna xejn. U għalhekk qal Alla jagħtikom li tridu. Għal madan kollu meta niġi lura ħansib il-fidi fuq l-art. Alla għala. Ħan raw dan ir-ritrat jekk ma jimpurtax. Dak ir-ritrat. Dik hija galassja. Ġa spjegana. Dik hija l-galassja u jekk intom tinnotaw taħta aktarx. All right, mela. Dak il-pointer hemm. Minn fejn nafas karminaw? Mela. Fuq ta' fuq. Din hija l-galassja. Tiġbaħ ħafna lill-Andromeda u naħseb li jista' jkun li hija jikkonfermalna Wilfrid fil-każ. Imma xejn planda tiġbaħ ħafna. Issa, dik hija galassja, mela dik fija biljuni, mhux miljuni, biljuni
u triljuni ta' kwikeb, ta' stillel, kwekawba u stillja l-istess, hija xemx, ta' xmux. Kull xemx fija id-dinjiet iduru magħha. Min għandhom 8, min għandhom 11, u xi wħud ma għandhom xejn. Issa ejja ngħidu li din hija eżempju l-galassja li ngħixu fija, alright? Il-Milky Way, li mhijiex, għax il-Milky Way fija t-trufijiet, kieku fija hekk, tenaraf isa bil-Whirlpool. Mela, din kieku kienet il-Milky Way, min da t-tarf? Sa dan it-tarf, jew inkella min da t-tarf? Sa dan it-tarf għax din hija tonda, għalkemm qed narawha persa qegħdin narawha plane dan l-engel allura taħseb li biex tonda ma dija tonda, mela minn tarf għal ieħor il-Milky Way tagħna biex jaqsama id-dawl illi jimxi b'180,000 mil fis-sekonda, fis-sekonda mhux fis-sija, fis-sekonda, alright, 180,000 mil mhux kilometru. Biex jasal minn hawn saw sa jieħu 100,000 sena fil-galassja tagħna. Ara x'kobor jaf joħloq Alla. Issa l-galassja tagħna hija parti minn grupp cluster jgħidulu ta' galassji oħrajn. Minn grupp ta' galassji oħrajn. F'dak l-ewwel ritratt kien hemm ukoll galassja taħta, Et irina għan speċawna l-wallum fuq il-telefon. Wilfrid tal-ġenne. Mela, ok, Wilfrid tina li jħor ta' qabel, please. Tina ta' qabel. Ta' qabel, ta' qabel il-galassja l-Andromeda. Dik, thank you. Mela, din ta' unjek li għetni dik jista' jkun li probabli hija xi xemx. Pero din hija galassja aktar, alright? U ħafna minn dal pinpoints of light li qegħdin taraw, speċjalment dak li jkunu daqsxejn qishom imżelġin hekk fit-tul, dawk ukoll huma galassji. Jekk għandu ħila f'xi ħin isiba Wilfrid, hemm ritratt perfett ħaditu l-ewwel wieħed li ħareġ tal-James Webb Telescope issa din il-ġimgħa l-oħra ħareġ. Sibu li batul inbatuh il-Wilfred Wilfred, itfanna tal-James Webb. Itfanna ħalli nagħmluk. ħanamlu bieċa xoħan. ħan nisimaw il-fader jitkellem. Għanna messax minnant fader Michael Buġeja. Mbagħad niġu lura, nsibu dan il-ritratt u nagħmlu konklużjonijiet għax għandna n-nutar Antonella diġà qiegħda hawnhekk magħna. Imma qiegħda relax taħsa ftit mill-ġen tal-ħajja. Jekk tgħidilna bqgħu magħna. Grazzi lill-fader hemmhekk fader Michael Buġeja li tagħna wkoll il-ħsibijiet tiegħu. Xtaqti wassal dan il-messaġġ illum Mario għaliex huwa importanti li jkollok il-persuna illi jkun qiegħed iwassal il-messaġġ ta' Kristu illi ħalli impatt fuqek biex inti meta toħroġ mid-dar ta' Alla li hija l-Knisja mhux il-ġebel imma d-dar ta' Alla, tajjeb u d-dar ta' Alla qiegħda hemm biex tilqa' l-kulħadd. Importanti. Joħroġ xi ħaġa minn hemm. Palissa aħna hawnhekk għalija jiena qisha d-dar tagħna. Aħna qegħdin nippruvaw illi nwasslu messaġġ. Messaġġ ta' paċi, ta' għaqda, ta' mħabba, ta' feraħ. Permezz ta' din is-sessjoni u Mario. U dak nippruvaw. U rajt niritratt qabel Wilfrid mhux dan laqas liħor, daku, jekk tista' ġibu. Daku għall-ewwel ritratt li jittieħed mill-James Webb dan li qed ngħid jiena dak il-teleskop li tellew. Dawn li qegħdin naraw wara bħal dik, dak huma kollha galassji. Galassji hemm biljuni, again, biljuni fl-univers. Nistgħu nibqgħu sejrin. Alright. Dak nistgħu nibqgħu sejrin, dak huma kollha galassji li fuqhom hemm il-potenzjal żgur u jiena knemmen li jgħixu ħajjiet oħra. Però ħa niġu għal. Eħed temminadi? Ejja, dik ċerta, kważi, għalija, jiena għalija ħaġa ċerta. Allura għall-għalfejn għamil dan kollu. Għax il-maġġoranza. Ħajamlu għalija. Aħna għandna xorti jekk naraw viżibilment, aħna bil-binoculars tagħna, għażbajnejna bil-binoculars, forsi naraw jien nafu 1/5 of the universe. Allora rajna l-fħalaw, biex juqatek, jepe jep sigaret jarom, come on.
Għax għallu hu mħabba. Alla he cannot contain his love. Alla ħin kollu jrid joħlo. Alla generous. Alla jrid il-min jagħti, alla jrid il-min jifra, alla jrid min imur jix-xerja miegħu. Issa jekk għandhom x'ġiex widnejn u għandhom x'erba flok tnejn, ora forsi jitwal minni skont il-gravità, jekk li kieku qegħdin ngħix fuq Mars, in-nies ħajkunu daqshekk ikunu minn daqshekk twal, għaliex il-gravità x'nhar pul tagħha xi wans hija ħafna inqas minn tad-dinja. Kemm inkunu qosrajk? Inkunu qosra ħafna kieku qed tifhimni. Anke m'hemmx gravità, qed tifhimni anke l-qamar, qamar huwa 1/6 jew kemm, jiġifieri daqs nitfatku, imma jekk inti tmur tgħix fuq pjaneta pereżempju fuq Jupiter li hija enormi li hija gas magħmula minn gas dik ta' mhux rock, jiġi ma tistax qed tifhim ma tistax tgħix fuqha l-kor tagħha huwa żej. Imma li kieku kienet kollha rock u tista' tgħix fuqha, in-nies ikunu giganteski. Għaliex għax il-gravità tagħha dik hija s-sweeper tal-infatti Jupiter hija sweeper tas-Solar System. Meta 13 sejn li huma nafx kemm il-kometa Schumacher kienet ġejja lejna. Ej ġibdeta u ħabtet magħha, għadkom tistgħu tmurru taraw il-YouTube u taraw splużjonijiet differenti ej Schumacher hija toqrob lejja saret biċċiet. L-ikbar biċċa għamlet splużjoni ikbar mid-dinja tagħna, tidher għadkom taraw fuq YouTube ġifieri. U hija l-cleaner tal-solar system tagħna, mnalla hemm Jupiter, mnalla. Arallha kemm ħalla kollox sew hija ħasra. Ma lekk qed ngħidu, nagħmluh dan is-sessjoni sabiħa. Ma jien Anyway, but naraw, l-arallu minn spiċċajna jek bla ma nafu, anyway. Però, ħanaqlu għax għalli biex nala, aħna għadin nifittxu l-ferħ, sewa. The bottom line is, we are all seeking something that lifts us up, l-ferħ. Issa l-ferħ ma jinsabx fil-ġit li għandek, ma jinsabx fil-flus, ma jinsabx fil-propieta. Il-ferħ lanqas jinsab fit-titli li jissib min jiġġagbina lil-ħaddieħor għalihom dawn it-titli ifmuni minn għandu. All right. Imma intom stess għallimtuni illi il-ferħ veru jinsab fil-qalb li tinsab fil-paċi. Iva, din hija r-riċetta sempliċi tal-ferħ. Il-paċi tal-qalb. Paċi li tiġi mir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Paċi relazzjoni, l-istess relazzjoni li tissaħħaħ permezz tat-talb li konna qegħdin ngħidu. Din ir-riċetta x'isima? Din ir-riċetta jisima fidi. U l-fidi hija r-rigal ta' Alla għalik. U għalhekk importanti illi ta' kuljum ejja ħa niddedikaw ftit ħin għat-talb. Mhux bil-fors dak it-talb ta' ġekolatori, mhux bil-fors nuri kemm niftakar naf nitlob għax għalmet u l-innanna biss, imma talb ta' dialogu intern ma' Alla. Ejja ħa nagħmlu ftit ħin hekk ma' xulxin ta' kuljum. Tal-aħħar. Hemm ħaġa veru tricky, all right? Sometimes ħanejda bl-Ingliż nirrepetija bil-Malti. Sometimes we do not reject God, we neglect God. Kultant aħna l-Alla mhux nirreġaktjahom barruħ. Imma xala bipajni biex hekk ngħidu, ma jimportanix, hekk tiksaħ, ma jimportax, neglection. Żommu f'moħħkom kif għedtilkom illi s-sigurtà tagħna tinsab falla. U mhux fil-kontijiet tal-bank jew fil-proprjetà li għandna, l-Alla jeħtieġ li npoġġoh in-number one f'ħajjitna. Il-kumplament kollox jiġi wara. Qed nara l-Saturn u l-Jupiter. Saturn on the right, Jupiter on the left. Qed jirina Wilfred, kemm hu gustos Wilfred. Kieku issa nibqgħu għadejlihom dawk. Hekk, thank you Wilfred. Dawk huma Saturn u Jupiter. Issa urina r-ritratt li għadek kemm hu rajt naf titqabbel il-klok dak hu. Saturn hija dik li fija r-rings, dik li fija r-rings. U Jupiter hija l-oħra. Jupiter jekk nisser żball fija xi 49 qamar iduru magħha m'iniex ċert, m'iniex ċert min-numru. U kbar mill-dinja tagħna. Jupiter enormi. Jupiter hija jgħidula a failed sun. Dik kienet ħadd tkun xemx minn nifisha, ġifieri ma tfailed. Għandha mhux għax kbira daqs ix-xemx ta'.
imma kienet ħatkun a dwarf, jgħidu law għamil white dwarfs, għamil red dwarfs, għamil brown dwarfs. Kienet ħatkun waħda mid dwarfs di, kima ma waslitx, miskina, ma waslitx. Ok, next time zgur nitkellmu fuq sabieħ, biex nuru l-kobor tal-la xinu. U permess ta' xjenza, kifet jgħid Mario, il-lum hija konferma biex xjentisti għax ħafna nies jemmnu biex xjenza. Mela allura alla temmen fi xjenza. Temmen falla uċek. Signori, grazie ħafna l-Mario Kawki. Grazie ħafna l-Wilfred Caruana li wkoll jassistina l-kull sessjoni li jkollna hawnhekk. Thank you, Willy. U grazie lilkom li qegħdin issegwuna. Hawn hemm tam għax fadlilna sal-ħamsa.